nibqawx ma namlu xejn. Ta' Maltin il-futna naħlu. Kemm jista' kulħadd jgħin. Ma nagħtix għaliex nitħassar. Imma nagħti għax inħobb. Ma nagħtix għax forsi nieħu. Imma nagħti biex nrobb. Int min int kif inti xift jiena qatt mara. Int min int kif inti xift kurħabit tagħna ngħadu flimkien b'solidarjetà. Mhux bżonn biss issejrilna illi noffru it-tbissima. Nazzjon wieħed taħbit il-qalb inwaħħal. Nazzjon wieħed għand wieħed għalhekk kulħadd jingħaqad. Int min int kif inti xift jiena qatt mara. Int min int kif inti xift kurħabit tagħna ngħadu flimkien b'solidarjetà. Mhux bżonn biss issejrilna illi noffru it-tbissima. Merħba lilkom telespettaturi, merħba lilkom Maltin u Għawċin u nilqawkom magħna għall-ftuħ ta' din il-ġurnata spettakolari, l-istrina. Grazzi tal-li diġà qegħdin hemm. Sinjuri, il-mikrofonu lill-eċċellenza tagħha il-President ta' Malta, Mary Louise Colero Preca. Din hija l-ġurnata tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Din hija l-ġurnata fejn nuru tassew aħna minn aħna. Il-ġurnata fejn ma nħarsux lejn l-uċuħ, fejn ma nħarsux lejn l-istatura, ma nħarsu lejn xejn għar dak li naħsbu f'ħutna Maltin u Għawċin imtaqlin bid-batijiet tal-mart jew inkella gwaj soċjali ieħor. Din hija l-ġurnata li lili ta' minni tant gburija bina l-koll bħala poplu. Din hija l-ġurnata li nuru li aħna poplu uniku fid-dinja li kapaċi minkejja l-argumentazzjoni tagħna ta' matul is-sena f'ħafna affarijiet, xorta waħda kapaċi li l-ewwel qabel kollox naħsbu f'xulxin. U allura jiena ma nafx kemm il-darba qaluli wappella kif għad diġà diversi drabi pubblikament se nerġa' ngħidilkom jien minix ħanappella li se ngħidilkom grazzi kbira minn qalbi ta' dak li llum se nagħmlu flimkien biex nuru li aħna poplu distint fid-dinja, dak il-poplu li tant jagħmilni gburija li jien Maltija. Grazzi minn qalbi, grazzi minn qalbi, grazzi lil kulħadd. Grazzi hemmhekk. Mela bħalma forsi Bidu sabiħ u bidu tal-korraġġament, emozzjonijiet kbar hawnhekk illi naħseb illi kulħadd ikun jixtieq illi ovvjament il-kol kemm